Deputati nazzjonalisti ħarġu qatta bla ħabel jikkritikaw id-deċiżjoni li l-eks Kummissarju Ewropew Maltija Helena Dalli tkun l-aġent President il-ġdid ta' Repubblika ta' Malta. Saħansitra ma' dan l-istazzjon barra l-Parlament, diversi deputati tkellmu kontrija u qalu l ma kienx ġdenja li tieħu din il-pożizzjoni. Ewlieni fosthom kien id-deputat nazzjonalista Beppe Fenekadami li f'kelma waħda u bl-arroganza qal li ma jaqbilx. Taqbel ma' nomina ta' Helena Dalli bħala aġent President ta' Malta? Sa dan it-tant id-deputat Derin Karabot kif inhu obbligat li jagħmel, għallu jimxi mal-linja tal-Partit Nazzjonalista, jiġifieri li joħroġ kontra u ma jaqbilx ma' din il-ħatra. Partit Nazzjonista ħareġ il-pożizzjoni tiegħu u naħseb m'hemm xejn aktar xi nżid. Charles Azzoppardi wkoll ħareġ b'ħanxra jgħid li din il-kariga ma kienx f'posta li tingħata lil Helena Dalli. Taqbel jew ma taqbilx ta' ġifieri mistoqsija. Mhux iva jew le, tispjegalek għalfejn. Min-naħa tiegħu id-deputat nazzjonalista Karol Akulina kif jagħmel dejjem baqa' siket u ma wieġeb għall-ebda mistoqsija li għamlitlu l-ġurnalista. Dan assolutament bil-kontra ta' kif naraw fuq it-televiżjoni jew saħansitra fl-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż fil-Parlament fejn hemm joħroġ jgħid u jxejjer idejh għal kull kwistjoni li ma jaqbilx magħha. Taqbel mal-ħatra ta' Helena Dalli bħala aġent President ta' Malta? Possibbli m'għandekx opinjoni onorevoli? Bil-kontra ta' sħaba nazzjonalisti u saħansitra kontra l-linja tal-Partit Nazzjonalista, l-unika persuna li ferħet u awgurat lil Dalli għal din il-ħatra kienet Jenny Sketkuti. Jiena minn qalbi fuq livell personali nixtieq nawgurala ħafna l-Helena.